Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza kemm aħna xortina tajba mistednejn għal din l-ikta tal-mulej. Illum hija ġurnata ferjali, se noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal Ruħ Kalinu u Ġorġa Żammit. Ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Int li għadejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tgħidx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-email nagħmlu dak li jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Ġalbu Apostlu. Eżiż, mnejn ġej il-ġlied u t-tilwim bejnietkom? Jaqgħu mhux minn dan, mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom? Tixtiequ u ma ssibu xejn, imbagħad toqtlu u tgħiru bla ma tistgħu tieħdu xejn, imbagħad tiġġieldu u titqabdu. Ma għandkom xejn għax ma titolbux. Titolbu u ma tiksbux, għax titolbu ħażin. Titolbu ħajkolkom xi tberkbu fix-xalar. Nies adulteri, ma tafux li l-biberija mad-dinja hija l-għadu ta' Alla? Min mela jrid isir ħabib tad-dinja huwa għadu ta' Alla. Taħsbu li għal xejn l-Iskrittura tgħid l-Ispirtu li jagħmar fina iħobb b'imħabba għajjura u jagħti grazzja akbar minn hekk. Għalhekk l-Iskrittura tgħid Alla jieqaf lill-kburi u jagħti l-grazzja lill-umli. Mela oqgħodu għar-rieda ta' Alla. Ifqu lix-xitan u hu jaħrab minnkom. Ersqu lejn Alla u hu jersaq lejkom. Mitinbin, natfu idejkom, nies ta' moħħ imħawwad, saffu qlubkom, għarfu il-miżerja tagħkom, ibqu u wolfqu, ħallu bid-daħk tagħkom jinbidel f'niket u l-ferħ tagħkom f'dieqa. Iċċekknu quddiem il-mulej u hu jerfa'kom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, ħalli xortik fidejn il-mulej. Mhux li kelli il-ġwienaħ bħal ħamiema biex intir u immur nistrieħ. Kont il-bot immur niġġerra u fid-desert insib fejn noqgħod. Kont malajr insib fejn nisken mir-riħ qawwi u mir-riefnu flimkien. Eqridhom Sidi, ħawdilhom kliemhom għax dnewwa u ġlied fil-belt qed nara. Lejl u nar jiġġerrew fuq il-ħitan tagħha flimkien. Ħalli xortik fidejn il-mulej u hu jgħinek u jwiżnek u qatt ma jħallik, qatt ma jħalli il-ġust jitfixkel flimkien. Inqumu bil-wifqa. Ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja hija imsalba għalija u jiena għad-dinja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxiepli għaddew minn nofs il-Galilija. U huma ried li ħadd ikun jaf għax beda jgħallem lid-dixxiepli tiegħu u jgħidilhom: Bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmejn u joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Iżda huma ma fehmuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnawm u meta kienu d-dar staqsihom: X'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq? Iżda huma baqgħu siekta għax fit-triq kienu għadu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qgħad bil-qiegħda sejjaħ it-tnax u qalilhom: Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel xkejken qiegħdu f'nofshom, ħaddu bendi rajħu qalilhom: Kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-xkejknejn minħabba f'ismi, ikun jilqa' lili. U min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li bagħatni. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħafna snin ilu kont qiegħed imbierek fl-aħħar Malta u kien hemm il-koppja għadu jistennewni fil-bieb, laqgħuni tajjeb ħafna, b'dik id-delikatezza, b'dik l-edukazzjoni, b'dak ir-rispett, taqtu b'sikkina. Kien hemm il-missier għalli jiena ġew, għalli naħdem hemmhekk, għal din il-mara tiegħi dawn it-tfal, għalli fader ismaħna m'għandniex xi dar sabiħa ta' għalli għax aħna investejna fit-tfal. Waħda kienet qed tistudja l-mediċina, l-ieħor xi inġinier, l-oħra ma nafx kienet. Ejja. Imma kellhom il-barka t'Alla. Kellhom il-barka t'Alla. Għadni kontent f'qalbi b'din l-esperjenza sabiħa ħafna snin ilu. Il-qari tal-lum jitkellem fuq in-nuqqas ta' ftehim. Fil-komunità, fil-familja. X'in il-biċċa li kultant insibu tant diffikultà biex ninaqdu ma' xulxejn? Li nafdaw lil xulxejn, li nħobbu lil xulxejn, kultant anke fl-istess familja. X'in il-biċċa li kultant inkunu qrib xulxejn u qisna barranejna għal xulxejn? Il-qari tal-lum jispjega ftit dawn l-affarijiet. Imma nagħmel introduzzjoni qasira. Qegħdin nitkellmu bħalissa fi żmien matul is-sena. Ara, llum qegħdin nibdew inqazzu bl-aħdar iż-żmien ta' matul is-sena. X'jiġifieri? Ara, is-sena liturġika bdiet bl-ewwel ħadd tal-Avvent. Għamilna 4 tiħdut tal-Avvent, imbagħad il-Miliet, imbagħad żmien il-Miliet, u spiċċajna ħalaqna dak iż-żmien bl-Epifanija. Imbagħad bdejna iż-żmien ta' matul is-sena. Ara, għamilna 6 ġimgħat ta' matul is-sena. Konna naqraw mill-Vanġelu ta' San Mark, għalhekk qegħdin inkomplu miegħu tajjeb. Imbagħad ġa Randan, għamilna dak is-6 ġimgħat tar-Randan. Imbagħad ġie l-Għid, imbagħad ġie żmien il-Għid, u spiċċajna żmien il-Għid nhar il-Ħadd li għadda bil-festa kbira ta' Pentekoste. Il-festa ta' Pentekoste tagħlaq żmien il-Għid. Issa qegħdin nibdew żmien ta' matul is-sena, inkomplu żmien ta' matul is-sena, ara. L-ewwel għamilna 6 ġimgħat wara l-Miliet,
Issa minn wara l-Pentekoste qegħdin inkomplu dan iż-żmien ta' matul is-sena. Qegħdin fis-seba' ġimgħa ta' matul is-sena, qegħdin qazzu bl-aħdar għal żmien ta' matul is-sena, tajjeb, u qegħdin naqraw it-tieni sena. Għaliex it-tieni sena? Ara fil-liturġija naqraw għal-nhar ta' Ħadd hemm A, B u C. Bħalissa qegħdin naqraw is-sena B huwa ċiklu. Bħalissa qegħdin naqraw sena B għal-nhar ta' Ħadd. Għal matul is-sena hemm sena 1 u sena 2. Issa kif se nkun naf jekk sena 1 jew sena 2? Jekk is-sena tkun biż-żewġ, tkun 2. Jekk is-sena tkun bil-fard, tkun sena 1. Mela qegħdin fis-sena 2024, biż-żewġ, mela it-tieni sena. Ara. Il-qari tal-lum jkun tat-tieni sena ta' matul is-sena. Ara. Ejja, ħaniġi għal-qari tal-lum. L-ewwel lezzjoni San Ġarbu qiegħed jikteb lill-komunità tal-insara tiegħu. Għandu ittra ħelwa ħafna, San Ġarbu m'għandux ħafna teorija, m'għandux ħafna kliem flajru, prattiku. Aqraw xi darba jkollkom ftit ħin, aqbad qgħid ħanaqra, ma fiex tul, tara kemm fiha tagħlim sod u prattiku kif qed ngħid. Ara San Ġarbu qed jgħid il-komunità tal-insara ta' żmienu, ma naħseb tot tal-komunitajiet tal-insara tagħna. Eżies, nejnu ġej il-ġlied u t-tilwin bejnietkom. Għaliex hemm il-ġlied bejnietkom? Jaqa' mhux minn dan mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom. Tixtiequ ma ssibu xejn, imbagħad toqtlu u tgħidu bla ma tistgħu tieħdu xejn. Imbagħad tiġġieldu u titqabdu. Ben fejn u ġej dan il-ġlied? San Ġarbu mill-passjonijiet li hemm jitqabdu ġewwa fikom. M'intomx kontenti. Ara, tgħidu għal xulxejn. U wieħed mill-affarijiet li iżomna milli nkunu maqudin ma' xulxejn fil-familja, fis-soċjetà, fil-knisja. Tafu x'inhi? Il-kanser. Anke fil-ħajja spiritwali hemm il-kanser tafu x'inhu l-kanser? Is-supervja. Aħna supervi, kollha kemm aħna taf l-ewwel wieħed jien. Ħafna drabi ma nammettux. Imma aħna supervi. U dejn is-supervja iżommna milli nkunu maqudejn u f'komunjoni ma' xulxejn. Nerġa' ngħid fil-familja, fis-soċjetà, fil-knisja, kullimkien. Is-supervja. Eżqu lejn Alla u jersaq lejkom midin bejn. Natfu jdejkom, nies ta' moħħ imħawwad. Arkamu, m'għandux ħafna ingwanti tal-bellus ta' San Ġarbu. Nies ta' moħħ imħawwad, saffu qlubkom. Għalfu l-miżerja tagħkom, ibku wolfqu. Ħallu id-daħk tagħkom jinbidel f'niket u l-ferħ tagħkom f'diqa. Iċċekknu quddiem il-mulej u wow jerfa'kom. Ara, assess fuq dan iż-żiemel li jaħrab bejk. Is-supervja. Is-silta tal-Vanġelu kelma qasira. Qegħdin taqraw kif qed minn San Mark, qegħdin nkomplu naqraw din is-sena qegħdin naqraw fuq San Mark. Qegħdin nkomplu naqraw wara dawk is-sitt ġimgħat li għaddew. Tajjeb. U Ġesu iħalli lil-folol li ma tantx kienu qegħdin jifhmuh, ma tantx kienu qegħdin jaċċettawh, u jdol fuq l-apostli biex jifforma l-apostli. Tgħid għaliex aħna niġu l-Knisja.
Meta aħna nkunu regolari fis-smigħ tal-kelma Alla fil-quddies, tafx nkunu qegħdin nagħmlu? Qegħdin inkunu disċiepli ta' Ġesu. Qegħdin inħallu l-kelma Alla tiffurmana bil-mod il-mod. Ara, il-quddiesa ta' kuljum dik hija sabiħa tant. Il-formazzjoni tad-disċieplu. U Ġesu fil-Vanġelu tal-lum jinqata' ftit mill-folol min-nies u jifforma lill-apostli lanqas tant jifhmuh. Għax mhux lakemm tifhem, mhux lakemm tikkonvinċi ruħek, minkejja li nieħdu sehem fil-quddiesa, minkejja li nitqarbu u nqerru, minkejja li nitolbu. Il-fida tagħna mhux dejjem hija soda, mhux dejjem ngħixu it-tarim ta' Ġesu. Għalhekk għandna bżonn nisimgħu u nerġgħu nisimgħu u nerġgħu nisimgħu. Ara Ġesu. U rrid li ħadd ma jkun jaf għax beda jgħallem lid-disċipli tiegħu u jgħidilhom bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmejn u joqtluh. Qed iħabbar il-passjoni u l-mewt tiegħu. U l-apostli u d-disċipli x'jiġifieri? Il-Messija ħajmur ibagħtej. U dan jagħmel il-mirakli. U dan jista' kollox iġennen il-folol. Ta' ħajmur ibagħtej. Ma tifhmux. U Ġesu jgħidilhom x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom. Fit-triq. Iżda huma baqgħu siekta għax kellhom id-dnub. Għax fit-triq għadu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Ara s-supperja kif reġgħet ħarġet. Għax jien nisba għax jien għandi id-dinjità tiegħi u għax jien isma' jien xi ħaġa, isma' jien m'iniex tapejta, jien m'iniex tapejt. Is-supperja li toħroġ dejjem, bħal ħaġix ħażin. Imbagħad Ġesu jagħtihom eżempju jaqbad tifel jgħidulhom kunu bħal dan, iċċekknu, kunu umli, inżow il-pretenzjonijiet li għandkom. Kemm tħallim prattiku ta' Ġesu biex nistgħu ngħixu f'komunità, f'komunjoni ma' xulxejn. Biex nistgħu nħobbu lil xulxejn. Imbagħad it-talb tagħna jinstama' quddiem Alla. Il-mulej Ġesu imsallab u imqajjem mill-imwiet huwa il-kejl tal-imħabba tal-għalina. Biex xewqa li nsiru nixbħu dejjem aktar lil Kristu li talilu nnifsu għalina nitolbu u ngħidu: Mulej salva lill-mifdijin tiegħek. Mulej salva lill-mifdijin tiegħek. Għal kull minn fil-Knisja għandu xi awtorità biex fuq l-eżempju ta' Ġesu ifittex mhux li jkun moqdej imma li jaqdi u jagħti ħajtu għall-oħrajn nitolbu. Mulej salva lill-mifdijin tiegħek. Għal dawk li jħabbirku biex jeqirdu l-vjolenza u l-inġustizzja sabiex il-kelma Alla tmexxi l-ħidma tagħhom għal bini ta' din aħjar nitolbu. Mulej salva il-mifdijin tiegħek. Għal min quddiem it-tbatija tal-ħajja jitfixkel u jaħbad jaqta' qalbu biex jiftakar li Kristu bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida nitolbu. Għalina l-koll biex nilqgħu b'imħabba lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn u li fihom Kristu juri lilu nnifsu nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll għamilna disċiepli doċli, obbedjenti, umli li jimxu warajk nitolbu. Ismana
Għall-rbieħ ta' Kalino u Ġorġa Zammejt biex tinsaħ tijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-bżonnijiet tagħhom. Għatihom dak kollu li jaħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. F'dawn il-ġranet xi studenti minn tagħna qegħdin jirċievu l-ewwel tqalbina u oħrajn qegħdin jirċievu l-griżma tal-isqof. Nitolbu għal dawn it-tfal biex ma tkunx biss l-ewwel u l-aħħar tqalbina, biex ma tkunx il-griżma l-aħħar tat-tagħlim, u nitolbu wkoll għall-ġenituri tagħhom, għall-familjari tagħhom biex huma wkoll jersqu u jarfu s-sbuħija tar-reliġjon tagħna nitolbu. Nitolbuk ukoll għall-istudenti li qegħdin jagħmlu l-eżamijiet mulej jagħtihom l-ispirtu tiegħek nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk għall-komunitajiet tagħna, għatihom il-paċi, għatihom l-għaqda, għatihom il-ftehim, nitolbuk għall-pajjiżna u nitolbuk għall-paċi fid-dinja mulej jagħtina l-paċi tiegħek nitolbu. U Alla intibat li l-ibnek fid-dinja mhux biex ikun moqdej imma biex jaqdi. Għamilna għaddejja umli tiegħek u taħutna. Nitolbuk dan bl-istess Kristus Jedna. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għandu niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmierna. U fiċ-ċukon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejri nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswielna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristus Jedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus Jedna. Fih intoġbok kollox iġġedded u lilna tajtna wkoll tajtna sehem li nieħdu mill-milja tiegħu. Għax li kellu n-natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu li xerret fuq is-salib għaqqad fi sliem il-ħlejjaq kollha. Għalhekk kien tollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġlej u mal-arkanġlej, matroni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs mulej Alla tal-eżerċiti.
imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra x'għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Kalinu u Ġorġa Żammejt li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi li tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifret minnek il-missieħ bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadħaj lid-din dan il-ġisem bid-dem għad-dis tiegħek. Eħlisni metijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fid-lejn il-kondamenti tiegħek. Tħallini qatt ninferet minnek. Dan l-ħaruf talla, dan li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. bil-bif għu nejdu fl-imkien il-ringrazzjament ta' wara tqalbejn, ruħ ta' Kristu għaddisni, ġisem ta' Kristu salvani,
dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin nismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddesin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu. Nitolbuk u Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha ċivejna r-ran fil-misteri qaddisa li jiċċelebrajna. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Avamarijiet il-Madonna li talbet hija stess minn dan is-santwarju. Ħanufruhom skont l-intenzjonijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ aħna. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Fil-ħlewa ta' Mejju, tagħna Marija, u kemm jieduh lejju, dak jismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija, dil-kelma minn qalbna, bit-tama li ta' qalbna, jagħtik l-akbar ġieħ. Intlaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, intlom ta' min ħalqek, bik mimli kull żmien.